Il-Prim Ministru Robert Abela saq fuq l-ħtieġa li jkomplu jsiru r-riformi neċessari li jagħtu lill-Istati membri l-għodod kollha meħtieġa biex jittrattaw l-isfida tal-migrazzjoni u sostna dan waqt laqgħa dwar is-suġġett ma' 12 il-mexxej ieħor tal-Unjoni Ewropea. Dr. Abela qal li din il-ħidma hi kruċjali biex tingħata l-protezzjoni lil min verament ikun ħaqqu, iżda jiġi assigurat li dawk li ma ħaqhomx l-ażil ikunu jistgħu jiġu irritornati b'mod effettiv. F'kummenti mal-ġurnalisti wara din il-laqa, Dr. Abela spjega li Malta kienet minn tal-bidu li bdiet qajjem dan is-suġġett f'dan il-Kunsill u issa aktar pajjiżi qed iħossu ħtieġa li s-suġġett tal-migrazzjoni ikun diskuss. Matul din il-laqa, il-Prim Ministru ressaq proposta biex din id-diskussjoni kruċjali tkun riflessa fil-ħidma tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa li se tibda f'nofs Mejju li ġej u spjega wkoll li din l-idea intlaqet b'interess. Dan biex fil-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem ikunu indirizzati dawk li ma natawx ażil u anke fuq każi ta' persuni li jkunu wettqu reat kriminali f'pajjiż u ma tkunx tista' tneħħihom. Proposta li ressaq dalodu quddiem l-bqija tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea kienet illi nutilizzaw il-platform li se jkollha Malta minn Mejju il-qudiem għas 6 xhur il-qudiem fih dan il-Presidenza tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa, nfakkar li l-Konvenzjoni Ewropea taqa' taħt il-Kunsill tal-Ewropa, u allura l-Presidenza Maltija tkun trista tressaq il-qudiem proposti biex isiru riformi f'din il-konvenzjoni tant importanti għadejha illi ntlaqat b'ħafna interess u beħsibni wkoll wara l-laqgħa tal-lum flimkien mal-bqija tat-tim tekniku tagħna nimbuttaw biex din ir-riforma tkun f'waħda mill-items ta' priorità tal-Presidenza tagħna flimkien ma' dan u parallelment xogħol tajjeb ħafna li qed isir mill-Kummissjoni Ewropea taħt il-Presidenza ta' Ursula von der Leyen jiġifieri illi fuq livell Ewropew nirriformaw ukoll il-liġijiet biex dejjem nagħtu iktar saħħa lil pajjiżi li jilqgħu għal din ir-realtà